il-toħ fil-provvista tal-elettriku qed jaffetwa kemm l residenzi kif ukoll lin-negozji. U dan huwa inaċċettabbli. E kif bosta industrija qed jispiċċaw iħallsu għall fallimenta ta' Eksosniet l-Assoċjazzjoni ta' Minħaddem l-MIA. Tqarrija li fija għamlet referenza u koll għal dak li sab l Ġenerali x li għadda. Meta ġi li dawn il-problemi fil-provvista tal-elettriku u ma' rizultat ta' investiment li ma' kienx suffiċjenti bizzejed biex il mal bidla soċio-ekonomika. Għalek komplettajt l-MIA, il-negoċi u l-industri għet ikollum iħalsu l-prezz tal-negliġenza li seħed f'dan laħar diċenju fil-settur tal-infrastruttura il rezultat ta' nuqqas ta' pienar li kellu jisir imma ma sarx sabiex jikumbatti iż-żieda fid-domanda li hija rizultat ta' żieda fil-popolazzjoni. L-MJ qalet li dan kollu ħoloq kriżi fis-sistema ta' distribuzzjoni li qed impatt il-kwalità tal-ħajja tan-nies għet li notat kif il-kumpens imwiet mill-gvern mhux se jagħmel tajjeb għan-nuqqasijiet enormi f'dan provista stabbli tal-enerġija hija bżon bażiku għal kull negozju. U l-użu ta' generator se tibat messaċ għaw kemm l-poplu malti kifu kolli l L-infrastruttura ta' pajizna hija insuffiċjenti. Zidet l-assoċjazzjoni ta' minħaddem. int'għallu koll li dawn il-mizuri li għati implementa l-gvern u ma' ċara l-autoritajiet għet ibatu biex jisibu soluzzjoni long-term. U dan u wassal biex pajizna għet isir pajiz t tile d-dinja.